Nilqakom għal-programm tagħna llum jien Luke, illum magħna għandna lil Edmar Diakono. Bonjour, thank you. Allura, x'taf tgħidilna naqa' fuqek? Jiena jisimni Edmar Diakono, għandi 25 sena. Naħdem full time. Biex naqta' naqżar minn dak il-full time nipprattika ħafna table tennis. U issa minn fejn ġietek il-ħajra għal dal-isport? Meta kont is-sekondarja fil-break kellna l-post fejn kellna ħol issetjata, kellna 6 imwejjed. Kważi fil-break dejjem kont inkun hemmhekk, break minnhom table tennis, break minnhom futbol. Dak iż-żmien kont nitrenja ħafna futbol. Imma wara li futbol ma baqax a viable option għalija biex nibqa' nitrenja ħabba distanza skola u hekk. Rrid xi ħaġa żjed viċin tiegħi, anka biex immur, anka biex nieħu żjed gost, għax futbol beda jinqata' l-aptit. U table tennis kien is-second option tiegħi. Ġifieri lek minn tfulitek għaddej? Eżatti, il mindu konzern nilgħab table tennis, imma nitrenjaħ b'mod serju għal dawn l-aħħar 7 snin. Alright. U isu x'tip ta' skills għandek bżonn għal dan l-isport? Bħala skills, surprising li ħafna minn nies jekk jaraw table tennis jaraw ħafna nies jużaw table tennis huwa sport li trab lidejn. Imma apparti bidejk biss, skills tajbin tkun ħafif ħafna fuq sajk, tkollok kor veru tajjeb u xabalok bil-moħħ. U inti fejn tipprattika dan l-isport? Jien nipprattika minn waħda mill-academies li hawn f'Malta, Top Spin Table Tennis Academy, da fl-Irdeli. U apparti li nipprattika hemmhekk ukoll darba fil-ġimgħa fis-matul is-sena jkollna lig ta' table tennis ukoll lig Malti. Li dak ikollna l-lob every Monday. Kull nhar ta' tnejn. Jiġifieri tieħu sehem fil-leagues u Nieħu sehem fil-leagues ukoll. Trophies u medalji? Trophies u medalji fil-league li għandi team trophies meta ġejn erbaħna l-4th Division, il-3rd Division, kont erġa' rbaħt il-4th u t-3rd, u bħalissa din nilagħbu fis-2nd. Mbagħad trophies apparti oħra fl-akkademja aħna kull sena nihostjaw 4 tournaments, ngħidulhom il-4 ranking tournaments aħna biex naraw il-livelli tagħna komparati ma' nies oħra fl-istess kategorija tagħna. U naħseb s'issa f'dawn l-aħħar 7 snin erbaħ xi 6 tournaments u kelli ħafna minnhom fejn ġejt 2nd, 3rd, 4th. Barra minn Malta qatt labt? Labt le. Imma darba fis-sena dejjem norganizzaw training camps li mmorru nitrenjaw ma' coaches barranin li huma ex-national coaches, ex-Olympic coaches u kollox. L-ewwel esperjenza tiegħi kienet li morna f'2018 tlajna Barcelona, trenjajna ma' coach hemmhekk li wkoll sena ta' qabel kien ġie Malta biex ikkoċjana. Għamilna ġimgħa 5 sigħat training kuljum, satejn u nofs filgħodu, satejn u nofs filgħaxija. Kienet esperjenza veru sabiħax, tidħol naf fil-ħajja tal-plejer. F'Malta diffiċli biex nagħmlu ħabba xogħlijiet u kollox l-insentiva tal-isport. Barra minn Malta tkun tista' tagħmel għażiet. Għamilna 4 tim ibsin training u fl-aħħar tal-ġimgħa biex nirrelaxjaw għamilna turnament bejn l-akkademja tagħna u l-akkademja tagħhom. Ġifieri kienet ħafna interessanti wkoll. Esperjenza li kellu wkoll milux simli bħala. Is-sajf li għadda f'Settembru konna morna l-Greċja, itrenjajna ma' ex-Olympic coach, trenjajna ma' tfal tiegħu li huma mat-tim nazzjonali tal-Greċja wkoll. Kienet esperjenza veru sabiħa wkoll l-istess 5 sigħat training u kollox.
Ġifiri, meta sifir sissa dejjem bħala training qatt ma kelli ċans li nsifer bħala lob nikkompeti. Ovvjament hemm ħafna players li ilhom jitrenjaw iżjed minn qabli b'esperjenza iżjed aħjar u ħafna aħjar minni. Waħda wkoll li kelli opportunitajiet bħala table tennis biex insifer. Is-sena l-oħra kien hemm li jgħidulu l-Veterans European Veterans Championship li fejn jaqbdu fejn any player ta' table tennis madwar l-Ewropa 40 and over jistgħu japplikaw għalih u jikkompetu f'dal competition. Jiena kelli l-opportunità li l-Association tal-Italja saqsiet għal-volontiera Maltin, għal pers li hemm close relation tajba mal-Association ta' Malta l-Italja, u klajt ġimgħa u nofs esperjenza bħala volontiera biex ngħin f'dal competition li kien iżjed minn 3000 atleta jikkompeti fih. Kien ġimgħa u nofs xogħol jibes, ġifieri, jisek mor ġurnata xogħol 8 sigħat filgħodu non-stop, tipprova tgħin dawn in-nies biex u tipprova tmexxi t-tournament biex jgħaddi kollu sew. Ħajkolli mwafqek naqajem. Ħanaddu waħda l-feature tagħna narawkom wara. Nerġa' nilqakom għandi l-Edmar Diakono magħna llum. Allura, inti qed li tikkoachja. X'inhuma r-responsabbiltajiet li jkollok? Waħda mir-responsabbiltajiet tiegħi li f'dan il-coach f'idejja. Kienet li naqbad daw it-tfal li għalhom jibdew fit-table tennis u nurruhom basic strokes, l-affarijiet bażiċi ta' table tennis, ta' kif iżommu r-racket, il-positioning, kif jibdew logħba, kif jagħmlu l-strokes, both forehand and both backhand. U nibqgħu nibbildjawhom biex sakemm jkunu jistgħu jilagħbu logħba sħiħa bl-inqas żbalji possibbli ovvjament. Meta ngħid żbalji eżin żbalji tekniċi mhux iżbalji tfajtu barra. U minn hemm fejn toħduhom il daw it-tfal isek għal pjaċir jew? Nkun hemm żewġ tipi ta' tfal li jiġu min li jiġu għal pjaċir għal gost ġas biex ikunu qegħdin jipprattikaw sport. Ftit minnhom li actually jridu jimprovjaw fl-isport. Aħna tfal dejjem jibdew l-istess. Aħna l-ewwel nitrenjawhom biex ikunu jistgħu jilagħbu logħba. Minn hemmhekk nibdew nieħduhom għal dawn ir-ranking tournaments li bdejna nsemmu, jitlu fil-lowest categories biex ukoll jieħdu gost. U jekk narawhom qegħdin jimprovjaw ikollhom ċans ukoll li nistgħu niffurmawlhom tim jew jaqgħdu ma' tim ieħor minn tagħna stess biex jikkompeti fil-league. Ġifieri eventwalment fl-aħħar mill-aħħar lan huwa li dawn il-players jistgħu jibdew jintgħażlu ma' Malta u jekk kollox u jekk jibqgħu jitjiebu li jkomplu jikkompetu barra minn Malta wkoll. Bħalissa aħna fl-akkademja tagħna għandna tnejn li darba kull 3 ġimgħat jitilgħu weekends għalija u jekk jikkompetu fil-leagues għalli. Ħajkolli mwafqek naqraw għax sar ilna l-ħin. Thank you tal-li segwejtuna llum.